Gourmet Today, il-tanzminta Halloween, il-qara ħamra, aħna n-erba reċetti għalikom, iżda l-ewwel ħan nitkellmu ma' ċalli ħajtina naqra informazzjoni dwar il-proċess u kif ikabbara. Mela ċal, kif inti allura? Tajjeb. Bulli, x'tista' tgħidilna fuq di? Dil bellezza hawnhekk. Tipo Malta, kemm hawn tipi tagħha? Aw ħafna, hawn it-tont it-twila minnu jkun solid. Aha. Twilu solid. Ma tipo tajli 20 tajbi. Aw fuq 20 waħda, mbagħad minn kollox hawn anke ġieta x'hawn mbagħad differenti, jkun bil-kuluri minn ġewwa differenti, isfar tifhem orange, aħmar ħafna, tifhem? Abjad, għanna l-bajda mbagħad nurijilek iktar il-qudiem. Aha, aha. Din qara ħamra li jagħmlu xi suppata, għamlu xi torta kif jagħmlu torti bija wkoll din. Issa di tqila. Aha. Meta tkun ħafifa, xi jkun hemm? Meta tkun ħafifa tkun ma jkunx fiha ħafna laħam ngħidula aħna minn ġewwa. Din meta tkun tqila tkun mlaħma, jkun fiha ħafna xi tqatta. Imma tkun itjeb għalik hemm meta tkun. Issib xi tqatta u tkun isbaħ fil-għajn u naħseb tkun itjeb għax tkun ħadet is-sostanza tas-siġra hi. Biċċa kbira kull ewwel waħda naħarġet dik meta tkun tqila. Tkun ħadet il-sostanza tal-arti minn ċa s-siġra tifhem. Issa x'tista' tgħid li fuq iż-żerriegħa tagħha di? Meta l-aħjar biex tiżra. Dik l-ewwel proċess tagħha, meta x'intaqsam il-qara ħamra tarha sabiħa, tibda nżomm l-żarrija. Nażet nżomm iż-żarrija tagħha mbagħad xi jiġi nnixfa, nnixfuha fix-xemx u mbagħad narfaħħa u xi jiġi marzu, marzu april taqbad tiżraħħa. U toħodlok xi ħames xhur biex tkabbarha. Ħames xhur. Tagħżel isbaħ waħda u tiżra minnha. Ih l-aħjar biex toħodha eżatt jisu tipo wara s-sajf. Mela, jkun lulju. Kienu lulju għaw lulju, sa lulju jinqata' jisu hekk lulju. Lulju għaw issu hekk dak ix-xhur skont meta tagħmlu, jiġifieri u skont il-post ukoll. Qed purkuż li naħata fuq lejn il-melliħa biex niftiehem ikun bikri iżjed hemm. Inna tagħna fejn hawnhekk ma jkunx bikri, tifhem? Tittamlu f'ċertu żmien, ma jħux. Fejn tiżel ix-xemx l-aħħar, jew tibda l-ewwel, jibda kmin iżjed. Fejn ikun fin-nofs tal-pajjiż, irħal ikun fin-nofs, jdu miżjed. Għax inti x-xemx biex taqbadulek minn dlam sa dlam, tifhem? Alla folja aħna żgħar, xorta differenti. Il-melliħa jkun bikri iżjed ngħidu, ikun tal-bikri. Mela ċal, inti jaqli li għandek xi qara ħamra tajba minn ibati biż-żokkor. Aha, ħana rawa. Dini, u xek? Dini. Mela, għajk li naqra għalfej? Din tissajħ l-qara bajda, jew l-qara torkija. Aha. U jew ta' rotta. Alright. Nsejħu għat li tissajħ. Laqmiet. Laqmiet ħad din. Jużawa ħafna minn għandu t-sokkor u minn għandu minn ibati bil-pressjoni, għax ma kux għawija. Jtuni l-qas ħamra. Tuni l-qas ħelwa. Aha, mux ħamja ngħidula, ma kux ħamja. Tifhem? U jinti ntuża din tinżar jisu naqra qabel iżjed mill-ieħor. U tibda qabel ieħor lewma tibqa' ma tibdax għall-pitkarija tibda tfetċi l-ewwel. Tifhem ilew ma tibda l-qara l-bajda, mbagħad tibda l-ħamra dejjem. U inti di tarafa mill-ġilda iktar ċara. Mill-kuluri. Anke l-weraq ta' l-faxxina tagħha, s-siġra differenti minn tal-ieħor. Tal-ieħor ikun mnaqqax tal-qara ħmar il-weraq u din ikun ħadra plejn, tifhem? Interessanti. Interessanti ħafna. Mela issa spjega li naqra fuq di. Bellezza. Xista' għamel biha di? Dik qara bajda, tip qara oħra, mhux m'għandix taqsam mal-oħra. Kun irqaq din għamel tal-ewwel darba, din titqaxxar u jgħalluha u xi nissiritu għax 20 minuta biss nar. Tinfetaħ diġi sa tip ta' spaghetti isa. U jagħmluha b'xi żejt u melħ u bżar u jiklu. Jiena stament qatt ma sajjar biha di. Qasir qatt ma sajjarni, qatt ma sajjarta, l-ewwel darba li għamilta. Bellezza. Issa u hawnhekk, hawnhekk x'għandna hawnhekk. Issa daw tista' tsajjer bihom da? Din ma tistajjarx, din għall-gost ara ddubbajt l-ewwel darba wkoll u jiġi għall-gost sabiħa. Biex iżejjem biha. Imma hi pesta ħaġa ħajja u inti tħallija ġorkxina, hi tibda titlaq biżmien. Tiċċur tneħħija xi ħaġa. Tneħħija, inti dejjem tieħu ktieba biex tatal. U hawnhekk x'għandna? Dik l-ispaketta oħra u dan tip ta' Arabali mbagħad dan jiġi, sa tip ta' arabali imma. Aha. Ngħidu kwox. Ikun nisfar dak u. U ma di tajba li kien? Tajba li kien żgħira, ta' tagħha żgħira. Ta' tagħha żgħira. Tifhem ta' tagħha żgħira u jintuża bħal arabali l-istess. Jintuża bħal arabali tkun safra dik. Safra safra, tkun safra skura. Grazzi xejn tal-informazzjoni kollha li tajtna, issa tlaqna fil-kċina ħarbdew isajru.
Illum żmien ta' Halloween, ovvjament il-qara ħamra ma tonqos, butternut squash li jattib ta' qara ħamra, u nisa' nabdu nibdew. Illum ħanagħmlu cheesecake, l-ewwel waħda u mbagħad ngħidulkom x'għamlu t-tieni waħda. Mela. Di r-riċetta tajjeb li. Mela, ovvjament kull cheesecake għandha l-biskottina. Issa, l-biskottina soltu jużaw ċertu biskottina li jiena nbiddel aħna użajna biskottina tal-ginger li tmur ħafna mal-qara ħamra. U pecans, pecan nuts. Issa dik il-proċess taħ qiegħda fuq il-Facebook tagħna. Kull ma għamilt dowieb naqra butir, naqra ginger biscuits u l-pecans. U sajjarthom ftit sa kemm tinxef araq. U dik lesta. Dik lesta eżatt. Anke jekk tqabdek il-ġu, ha? Issa biex nafżak jien illum ma kilċej apposta biex. Mela. Issa. Nisa nibdew it-taħlita. Hawnhekk x'għandi, hawnhekk għandi. Puree tal-butternut squash. Kisles, hija tip ta' qara ħamra. Issa din nitfawa fil-bowl, issa din hija. Biex għamilta din? Din għamilta bil-butternut squash, naqra żgħira butir u apple juice. Issa din issa jekk idduqha. Tini lesta biex induq. U din tajba għall-babies. Mela. Tajba. Mela, butternut squash. U apple juice. Issa, it-tuffieħ u l-qara ħamra imorru tajjeb ħafna flimkien. Mela, hawnhekk għandi cream cheese. Cream cheese, ovvjament cheesecake, imma x'għamilt? Għamilt puree tat-tuffieħ, ħallattu miegħu u għamilt cream cheese tat-tuffieħ. Di li toġobni li dejjem għandek xi ħaġa ġdida f'dak li tagħmel il-puree, dejjem iżżid jew xi naqra kif qed tgħid tuffieħ jew xi ħaġa li. Kif tajt, is-saħħaħ dik it-toma tajba hekk dak il. Aħna l-idea tagħna hawnhekk Gourmet Today hija li nsajru ikel tad-dar u nagħtu dik it-taċ ta' ristorant tista' tteleva t-tisir tad-dar. U dejjem healthy wkoll. Healthy. Issa din il-cheesecake hija gluten free. Hawnhekk għandna il-cream cheese u għandna l-qara ħamra. Hawnhekk ħanitfa' naqra sukkor molasses. Peress it-fajna t-sokkor, dak it-sokkor, għan i-blendjawa. Soma, dek, għalli aħna t-sokkor inti struf. U da, tista t-kompli ta' mela inti. Waqt li jena, għawwek, għan iftaħ vanilla. Mela, vanilla pod. Importanti, meta t-ixtru vanilla pod, ma tkunx nixfa, iżda tkun imxarba. Jiġifieri, meta tkun inaqra mxarba, jiġifieri, il-kwalità hija tajba ħafna. Mela, dik faċli ħafna. Tiftaħa bis-sikkina. Hekk. Sowa, taqbdu s-sikkina. Tmexxu u jiġi hekk. Għandkom il-vanilla fuq is-sikkina. Sowa, issa ta' huma kollha vanilla pod. Titfaħħhom. Titfaħ brava ma' fin synchronization jrid tiżilna. Issa, importanti li tieħdu kemm tistgħu mill-pod għalfejn għax jiswaw ħafna flus, kull waħda minnhom. Issa titfa. Ħafna dawk mill-Madagaskar jiġu li huwa post mill-Afrika t'isfel. Mela, tajjeb li ngħid ħansaqsik minuta ħaġa. Il-fatt li qed tara t-tikek ta' zukkor dik hija normali u li normali. Normali. Sa dak ħajdub. Sana dak ħajruha dik il-cheesecake. Allura ħajdub. Tajjeb. Mela. Issa hawnhekk spices x'għandi, hawnhekk għandi kannella, għandi ginger u għandi nutmeg. Sowa, issa dik xomna għana dik. Bella. Issa dik riħa ta' Christmas u kol, eh? Mela, maħna Halloween. Halloween, ok, ma da l-irwejja ta' daw il-ħwawar. Din issa, li jisem komplin ħawwa. Di, għazzina, enti. All right, kompli, tlaqna. Issa, all right, issa, għawwek. X'għandi hawnhekk? Mela, hawnhekk dan huwa trikel iswed. Vera jagħti differenza lid-diżerti tagħkom ftitek, taraw? Ftit u anke jagħtu kulur bellezz issa. Issa tila rieħa ta' Halloween. Le, bis-serjetà daw di t-taħlita kollha vera. Tinbidel issa jista' tiġri xi ħaġa ta' Halloween. Le, vera, le, daw l-irwejjaħ kollha tal-affarijiet kollha li żied. Eżatt, issa ħolli hekk ftit. Eżatt, tara, bellezza, rosa. Issa. Għandu għafnit. Jina kont lissa biex. Edinem.
Issa, għawek għandi tlet bajdiet. Issa, importanti, meta titfa il-bajdiet, il-bajt, ma tiqbax tiblendi. Ġifieri ħalli l-Mojra tlesti tiblendi u ma titfaħom. Għalfej, għax tneħħu l-arja li jkollhom. Imma qabel, ħanitfa il-pecan nuts, daw il-pecan nuts, issa tiblendi għax, eh? Daqshekk blendi għajt. Issa daw il-pecan, sajjarthom ftit ġol-butir u tajthom naqra seasoning. X'nagħmel naħsilha din aħjaru? Mela, mela. Issa taħsilha, mhux wara. Le. Taqbad hekk għalhekk. Tajjeb. Intisom hawnhekk u jiena din naħsluqha wara. Tajjeb, issa. Mela hawnhekk kważi wasalna. Mela, naqra meraq tat-tuffieħ ftit. Hekk, ġewwa, tippruvaw titfgħu fuq il-forn kif għamilt jien. Issa, inħawdu u din hija lesta. Kremuża. Taħliti hija lesta. Sabiħa, vera sabiħa. Ma nitfgħu il-bajt. U r-riħa tfuħ, vera xi ħaġa li tajt forsi ngħidha mhux se tfuħ daqshekk imma tibda tinxtam mill-ewwel daw l-irwejjaħ tingħin. Għandek irwejjaħ b'saħħithom bħall-ġinġer, bħall-kannella, daw kollu huma irwejjaħ b'saħħithom. Issa, jiena kont ngħidlek induqa, imma fejn mhux ngħidlek induqa, id-duqa għax għandna il-bajt ngħid. Eżatt, eżatt, proset. Dunku ngħidlek isma' duqa kont id-duqa. Iva. Ġur naf, jekk iddejjaqni xi darba jkolli xi bajda. Nilek ħadu. Le, għax naħli fidek, nafda, kara kemm. Tara konsistenza. Sowa, dik hija lesta. Saħna kull moħan għamlu. Imma allura taħlita li għandek, peress li hija kremuża, mhux se xxarra fil-bejze. Dik għalhekk sajjar ta' minn qabel, tħossa dik. Aha. Nixfa. Fimt? Jifrinti. Jekk dik ma kienieċ imsajra, jekk intkom ma sajjartux il-biskuttini, dik ħadha żorbi il-likutu ta' da u tiġi jisa ta' għandek xaħġa. Ekku, all right. Allora, ek, issa tiproteġi li l-għan nifisa. Tiproteġi, isma għan. Fint, xaħjta sejjiħ. Mela, di, nitfaw ġowa, ek. Ġowa. Asma ta' mnu mes, pari ktar aħjar. Sabiħa. Ek. Importanti, meta tagħmlu xi ħaġa hekk bil-kejk, kemm it-tuqgħa tnejjek. Ħalli l-likwidu jidħol kullum kien fil-ġnub. Fint? Meta tneħħiha. Xi arja ġifieri. Aha, u eżatt l-arja. Importanti wkoll din it-tuqgħa delka butir. Qabel. Qabel għax imbagħad kif tiftuha, taf kif isirilkom iċ-cheesecake. Kif sena? Alright, mela, di kif ħansajruha? Titħol ġo forn 170, mhux daħsek qawwi, u ħansajruha għal sija u nofs. Wara sija u nofs tistrih għal tliet sigħat, erba' sigħat jew l-aħjar fil-friġġ matul il-lejl. Għalfejn ħalli inti persi għandek il-bajt persi jilħaq jistrih kollox u inti meta tiftaħa l-għada ma tinqasamlekx. Cheesecake importanti dejjem tistrih. Issa di ħanitfgħu fil-forn sija u nofs bil-mod fuq 170. Issa, se tgħid li tibqa' ħin. Meraviljużu! Riċetta għall-oħra, wasalna issa t-tieni riċetta. Iktar qed naraw hawnhekk it-tuffieħ ukoll u riħa ta' basal jinqela, ejja xogħol ngħidli li. Mela, issa ħanagħmlu soppa tal-qara ħamra. Issa palamilli jiena użajt l-istess il-butternut squash. Hawnhekk għandi l-leeks li huma tip ta' basla u għandi t-tom. Bil-butir għaddej bil-mod. Importanti meta tagħmlu soppa ma tagħtux kulur il-basla. Dejjem sotej jgħidu la minn nies jiġifieri ta' tissajru mingħajr kulur u nar dejjem baxx kemm jista' jkun. Mela jiena hawnhekk ħanqaxxa naqra t-tuffieħa.
Issa vera, qatt ma kont naħseb, Iva, ma kellix dubju li jmur flimkien issa li għat li ma qatt ma tgħaddilek minn rasek li titfa' dik it-taċċ tat-toma tat-tu fiha, vera? Issa, ukoll dis-soppa hija vegetarian. Jiġifieri mhux ħanużaw chicken stock. Ħanużaw apple juice u ilma. Il-kurrat hawnhekk huwa msajjar iżda mhux b'nar kulur. Tal-istejġ nitfgħu l-qara ħamra. Sowa, nħawduha. Issemmek aħna soppa għalkemm nies qed tinsajru. Hawnhekk għandek ifimni. Hawnhekk għandek għal tnej. Tnejn tlieta. Imma jena kkalkulat jista' jinnikol, eh? Għaffa xi ħaġa kniekol ħafna. Ħafna, eżatt. U anka tlieta, ha. Tlieta. Mela. Naqra tuffieħ, mhux ħafna, għax aħna s-soppa qed nagħmlu. Ok. Fimt? Jiġifieri mhux qed nagħmlu d-deżert. Nofs tuffieħa. Nofs tuffieħa, fimt? Ta' kek u falu għalija. Dak kemm tagħti, dik il dak l-ingredjent differenti, fim dik li komplementa l-ingredjent il-main ingredient. Hawnhekk issa jiena b'aħna għadna li dan ħajkun vegetarian, jiġifieri hawnhekk għandi apple juice u ilma. Ftit, mhux ħafna, għax il-qara ħamra tillikja ħafna ilma. Jiġifieri m'hemmx għalfejn tidfgħuha ħafna. Hekk, ħawa, inħawduha. Nollula. Jaħdem il-gravina ta' il-gravina. Issa, issa għandu ngħid. Hekk, issa dik inħalluha. Titla, titalla, għanna s-salvia li tmur ħafna tajjeb issa salvia, meta kontum is-salvia biex toħorġu żjud naturali tagħha. Taqduha bejn idejkom hekk, hekk sowa, u taqdu u torkuha hekk. Sowa, kif tagħmlu hekk? Tibda toħ. Fuh. Belli, tislam il-fiha wkoll. U taqdu titfgħu tnej, hekk. Tattija biex issir. Mela, tattija. Tattija. Kunna se nattu. Nagħmlu storja. Issa, meta tattija, importanti tbaxxila xi kienet tinqabadlek minn taħt u ssirlek morna. Hekk u tħallija tissajjar kemm tissajjar kollha minn ġewwa, mhux li ssir max. Kif tissajjar? Niblendjawha u nitfgħuha ġol l-qara ħamra li hija hawnhekk li qed tissajjar issa. Hawnhekk qed nitħan il-qara ħamra biex nippreparaha biex tidħol ġol qara ħamra li qed insajru fil-forn. Le, jina għandi kurzita, kif se servija? Se servija b'mod differenti, tkun trid tara naqra film ngħidu aħna u naqra. Xek, u anke inti kollu. Mur bil-qara ħamra. Di kollok in-nies u inti toħroġ lhom dil-qara ħamra, fimtu jgħidu lek xi jebdu fija. Inti tiftilhom il-latu jkun hemm soppa. Presentation ta' vera. Tajba, ta' vera, tajjeb. Le, diġà bdejt nimmaġina, diġà kont se ngħidlek għażel film ara biex qabbilha mal-okkażjoni ta' Halloween, is-soppa u x'naf jien. Tfal, tfal. Qed inti qed tagħmilhom xi ħaġa hekk, fim? Għax fejn is-soppa tfal. Fim teċithom. Fim qed ngħidlek. Veru, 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 għandek raġun. Inti tkun qed tihom il-ħaxix li huwa tajjeb ħafna lihom. Mod differenti fil-qara ħamra. Kurzita, tfajti l-abżar jew se nitfgħula xi naqra żejt taż-żebbuġa. Issa dik kif tlesti tgħaddiha mill-passatur, jiena ħa nispiċċa b'naqra bżar u nitfgħula naqra żgħira butil attrattiv. Jew kemm dik ma tidux titfgħula butil. Itfgħula għal cream cheese. Imma importanti tispiċċaw b'xi ħaġa għal inti kollha iktar dehra kremuża. Ġifri se s-saffija u kol. Għan saffija mela, li tiġi iktar. Konċiktar smut. Mela, s-soppa tider li l-esta, ma l-qara ħamra l-esta, le? Ta' għazlik minn l-esta, di kull ma minnija. Blendja jnija. Kull ma jiġifri di kissa għat s-sajjar. Għadan ma bix s-sajjar. Issa għawek għandi l-qara ħamra. Ċi tisa folli xie jnija. Dak ħarġu żjud tagħha stess, issa hawnhekk ħa niftħuha hekk. Sowa, hekk, issa hawnhekk għandi passatur. Nista' ngħinek jiena. Jekk tista' żommni dak. Sowa, kif taf magħna kollox naturali. Issa inti żommni dak u jiena tfallek hekk bil-mod. Eżatt.
issa ħano issa tiqaf tit, tiqaf tit, olli, olli, u titfa pon gruyere, daqse, titfa pon għalissa, tkompli għaddejja. Proċedura naqra twila bil-paċenzja, ma naqra r-rizultat. Għaxinti soppa meta taddija, meta taddija soppa, ma tinti tukola iktar pjaċevoli, fi mux ikkollu dak il-biċċiet, hemm min iħobbhom. Issa li kieku nagħmlu mota. Mela, tista' taqbiża di, tista' taqbiża. Alright, issa qolli ftit. Hekk, issa taqbad ftit minn da, suwa inti hekk, u titfa' ftit. Hekk, one, two, ftit, u tkompli, inti tieħnaq karattru. Mel-issa għandna s-soppa u l-qara ħamra lesti. Werqa ta' salvia, naqra bżar, sowa, naqra zejt ta' zebbuġa, sowa, naqdu l-latu, u nalqu, jisa għandek, jisa għandek, kasserol kif jajdu l-Amerikani, ek, il-fon jak joġbok, xerab tkun il-taqda tibda nizla, u dik għal-hemm ġew. Mela, għal 40 minuta, s-sopp issa żgur l-esta, għadet t-tektek bil-mot, issa kemm it-fawla il-ġobon, kemm it-fawla issa pon gruyere, ek, sowa, taħt il-grilja, il-bicċek t-tfawix, ek, sowa, issa importanti għawek, minar l-latu, naġaw nitfaw l-forn, nitfaw fuq il-setting tal-grilja, u kemm natu kolur il-ġobon u dik l-esta. Ara xieġmin, wow. Għanna il-ġobon dowa femmek, għawek għanna naqra parsley, sowek, għawek għanna naqra pumpkin seeds, sowa, għawek għanna l-latu. Bit-tursin, tursina, pumpkin seeds, emmek għandkom butternut squash. Pure soup, imsajra, ġo l-qara ħamra stess. Xieġmil proset, profs. L-ewwel riċetta li ħanamlu llum, ħanamlu risotto, ħanużaw il-qara ħamra li hija l-ingredjent prinċipali u ħanamluha b'mod sempliċi ħafna, eleganti, bħala ingredjenti ħanużaw ftit, kollha komuni, insibuhom faċilment ġifieri m'hemmx skużi biex ma nippruvawx din ir-riċetta. Mela ħanibdew billi naqtaw il-basla u rridu indowbu il-butir. Risotto ħanużaw kwantità ta' butir mhux ħażin, jiġifieri huwa ingredjent pjuttost importanti għax ħajżid kemm għat-toma kif ukoll biex nagħtu dik ir-rikkezza fl-aħħar fil-plattu meta ħanservu. Nibdew billi ndowbu ftit il-butir u nistgħu mal-ewwel nibdew it-toqlija tagħna bil-basla m'hemmx għalfejn tkun maqtewa perfettament għax mhix xi riċetta. Ja pjuttost riċetta rustika. Ok, inħallu għadi tiħu issir ftit, kulur ma triċ tiħu, trid tibqa dejjem bajda, kemm inħallu għadi ġi naqra hekk, soffiġi, il-qara ħamra. Illum ħanużawha forsi kemm xejn differenti ftit. Naqtawha dadi żgħar, nqaxruha naturalment u naqtawha dadi żgħar, u mbagħad kemm irridu wara li l-basla issir ftit, kemm inżiduha għal fuq il- ġottaġa, jew borma propjament. Inħawdu sew. U erġajna hawnhekk ma rridux li insajru il-ħaxix, il-basar u l-qara ħamra kompletament. Kemm jirtabu ftit, għax huma ħankomplu l-proċess meta nżidu r-ross u mbagħad ħanżidu wkoll kwantità mhux ħażin ta' brodu, ta' stock. Dal-fażi nistgħu inħawru. Għanħawru bil-melħ ta' Malta, melħ oħxon tal-baħar,
mux ħanajt li ma tistgħux tużaw melħ komuni, imma prodott minn għawdex, allura nużaw ukoll. U bżar mitħun. Għalissa biżżejjed, u mbagħad nistgħu forsi iżjed tard nerġgħu niċċekkjaw li għamilna biżżejjed. Issa waqt li daw qed isiru nistgħu nippreparaw il-clean li huwa rosemary, clean frisk, importanti ħafna, ma nistgħux nużaw clean li jkun imnixxef jew clean kummerċjali nixtru fil- irid ikun frisk. U daw iridu naqtawhom importanti ħafna li naqtawhom fini. U naqtaw il-clean b'sikkina tajba. Il-clean importanti li jkun maqtuq fina għax iddejqek ġoħalqek jekk tkun ma naqtawiex. U daqqa ħafifa u tagħmalha. U di hija lesta. Issa kemm għalġol. Għalġol borma. Inħallhom isiru flimkien żewġ minuti, tliet minuti u nistgħu nitkellmu fuq l-ingredjent li ħannużaw issa li huwa ir-ross. Ir-ross again importanti ħafna li friċetta bħal di ħannużaw it-tip ta' ross li ħannużaw. Ir-ross li ħannużaw irid ikun ross speċjalment imkabbar għar-risotto. Issa importanti ħafna li ir-ross hawnhekk nistgħu ngħidu li daw irtabu biżejjed u ir-ross nitfawh nej. Mhux maħsul kif inhu nej. Għalġol fuq il ħaxix. Irid ikolna n-nar pjuttost issa nistgħu nolluh. Ir-ross jinqela kif għad fuq nar pjuttost elevat. U issa ingredient importanti ħafna huwa x-xorb ukoll. Ħanżidu xi tip ta' imbit. Illum ħanużaw il-prosecco. Il-prosecco huwa imbit frizzante mill-naħata fuq tal-Italja. Għallikel illum ħanużaw tip ta' prosecco li jkun niexef. Ifexfex ħafna għax kif qatt huwa imbit frizzante u ħanżidu daqs tazza. U irridu nħallu l-imbit jevvapora biex jekk jiena inkompli l-proċess issa nibda nitfa il-brodu issa l-imbit iddejjaq li toba tiegħu. Allura irridu nħallu jevvapora sew sakemm jisu jinxtorob u l-alkohol jevvapora. U qabel nindunaw li huwa żmien li nibdew nitfgħu il-brodu, isu ir-ross jibda jeħel mal-qieħ tal-borma. Sa il-brodu, għandna l-brodu hawnhekk lest, brodu nagħmluh id-dar faċilment, m'hemmx għalfejn nużaw affarijiet li nixtru minn barra. Ftit ħaxix ilma, naqra melħ, tħallihom u għandek brodu għamiltu inti d-dar. U nibdew inżidu, il-brodu jkun sħun u nibdew inżidu bil-mod il-mod. U hawnhekk jibda nistgħu ngħidu l-proċess tedjanti ta' meta nagħmlu r-risotto li rridu noqogħdu mal-borma. Ħajdum 15-il minuta, 18-il minuta, skont it-tip ta' ross li qed nużaw. Nar pjuttost medium sa' elevat u kemm inħawdu il-ħin kollu. Hawnhekk żidna biżejjed brodu, nindunaw indoq ir-ross, naraw li ir-ross ikun sar. Ikun għadu għal dente imma jkun sar, ma jdejqek ġaħalek, mhux li jqarmeċ, imma jrid ikun trid tkun hemm dik id-daqqa. Perfetta. L-aħħar żewġ ingredienti li ħanżidu. Huma ingredienti importanti ħafna li ma nistgħux nagħmlu risotto mingħajr ma nużaw speċjalment risotto bil-ħaxix u bil-laħmiet, il-parmiġan maħkuk. Għal kwantità mhux ħażin. Ħanżidu il-parmiġan. U inħawdu għal minuta jew tnej sakemm biex nħallu l-ġobon jinħall bil-mod. U wara li l-ġobon ikun inħall, nitfu n-nar, importanti ħafna, u ħanżidu il-butir. Kwantità ta' butir. Jena mhux ħarajt li hija xi riċetta għal minu jgħad fuq id-dieta, ma hija riċetta tajba ħafna. Ħanżidu il-kwantità ta' butir. Nista' ngħid mhux ħażin. U
bin-nar mitfi inħawwat biex il-butir jinħall u jiena indaħħal l-ingredienti kollha flimkien. Il-butir inħall, inħawdu minuta jew nofs minuta, indugħu għall-bżaru l-melħ, nistgħu ngħidu l-aħħar aġġustamenti. M'hemm bżonn inżidu xejn u kemm inservu. U din hi kif qed nispjegalkom ir-riżultat. Dan hu r-riżultat tal-platt tagħna. U kif qed taraw, isu ir-ross jaqa' waħdu. U biex inżejnu nistgħu ftit tursin frisk u għandna l-ewwel platt tagħna lest. Il-tieni platt li ħanamlu nużaw l-qarħamra fil-forn imsajra b'mod mhux tas-soltu li aħna imdorrijin. Ħan nużaw qarħamra ta' Malta u ħan nużaw ukoll ġobon li ħanżidu wara s-sajran tal-ħaxix. Il-ħaxix ma jdumx fil-forn biex isir, nistgħu nużawha bħala platt prinċipali jekk naf għandna xi ma niklux laħam jew ma niklux ħut. Jew għandna xi nmistednin id-dar li huma veġitarjani u dejjem mhux dejjem platt ta' ġin. Biex isna neħilsu minnhom. Ikollok tieni platt sustanzjuż, kulurit u profumat nistgħu ngħidu għax ħanużaw ħaxix aromatika li daħlet hawn Malta riċettament ħanużaw il-kosbor il-frisk li hija il-koriander. Tintuża ħafna fil-Ċina Orjentali. L-ewwel ħaġa li tnagħmel mela biex nibda hija li nqaxxar il-qara ħamra li għandi. Ħanaqtawhom dadi. Ma naqtawhomx dadi żgħar kif għamilna għal-mal risotto. Ma pjuttost gbar. Irridu l-lestu pjanċa tal-forn, ċatta. U nitfaw il-biċċi tal-qara ħamra fuqha. U kull ma rridu nagħmlu issa inħawru ftit ingredjenti qabel ma ndaħlu kollox fil-forn. Ħanużaw is-salvja friska. Ftit mhux ħafna rġajna. Is-salvja hija ħaxixa ta' toma pjuttost qawwija, allura m'hemmx għalfejn neżaġeraw fil-kwantitajiet li ħanużaw. Għandna t-tom, t-tom m'hemmx għalfejn nqaxru, anzi infatti ma rridux nqaxru t-tom, nitfgħu ftit t-tom, xi erba' sinniet għall-ammont ta' qara ħamra li għandi hawnhekk biżejjed, bżara u melħa. Hawnhekk qed nużaw melħ oħxon u ħanużaw il-bżar mitħun frisk. L-aħħar ħaġa rridu nżidu żejt taż-żebuġa. Ikun żejt taż-żebuġa Malti tant aħjar. Inħawdu kollox ftit biex il-ħaxix ikun kollu miksi biż-żejt taż-żebuġa. Indaħlu fil-forn forn sħun għal madwar 20 minuta biss. Issa, waqt li l-qara ħamra tkun qed issir fil-forn, inkom ngħaddu għal ingredient ieħor, żira tal-kosbor, taġen niexef b'xej sħun u kemm nitfgħu daw il-ftit żerrija ġod taġen. Ninkaljawhom għal ftit minuti, minuta jew tnejn melis biex nitħnu il-ħwawar tagħna. Min għandu il-magra tal-elettriku jista' jużaw lilha wkoll il-spice grinder, daw lesti u kemm nitfgħuhom. Ġew, m'hemmx għalfejn nġibuhom trapp, ma rridu nagħmlu kemm nafġuhom ftit biex toħorġu it-toma taż-żerrija u mal-ewwel it-toma ir-rieħa hija qawwija ħafna. Lest. F'nofs sajran noħorġu l-qara ħamra mill-forn biex nżidu ftit żerrija tal-kosbor. Ma nżidux iż-żerrija tal-kosbor mill-bidu biex naturalment ma naħarquhomx. Jekk inħallu l-kosbor isir wis, it-toma tiġi morra u dejjaqna. Mela kemm. U ftit, m'hemmx għalfej ħafna, kif qatt hija toma pjuttost qawwija. Allura aħjar ħarira inqas, kemm indarru in-nies bit-toma, mbagħad forsi jekk nerġgħu nagħmlu riċetta nżidu ħarira żjed. Wara 20 minuta niċċekkjaw li l-ħaxix ikun sar. U
Pala sajra, għet naraw nek bizzejet, maridux li jisir jiswet, maridux li ħarru kollox, ma laqwa li kunem it-truf, it-trufijiet ikunu ħadu kulur sew. Hawnhekk għandi l-ewwenet it-tom sħiħ, daw inneħħihom u ħannużawhom dalwaqt. Il-qara ħamra nitfawha ġo skutella u ħanżidu ftit iżjed ingredienti. Mela hawnhekk għandi basla li ħanaqtaħ kemm jista' jkun irqiqa ħafna kemm inżduha hawn ġew. U waqt li l-qara ħamra tkun sħuna ħanżidu wkoll il-ġobon. Hawnhekk għandi il-ġobon feta, hija ġobna pjuttost mielħa, ma għandha toma bnina, toma tajba ħafna. U kemm naqtaħħa wkoll dadi m'hemmx għal fej perfezzjoni. U kemm nitfawha fuq il-qara ħamra sħuna. Hi mhux ħaddub kompletament, imma is-sħana tal-qara ħamra stess ftejna biex tirtab ftit. Nitfgħu il-qara ħamra bil-basla. Issa hawnhekk għandi it-tom li sajjerna, kull marit nagħmel inqaxxar it-tom, it-tom sar ħajkun karamellizzat nistgħu ngħidu fil-qoxra tagħha stess. U kull marit nagħmel naqtaħħa ftit u nitfaħħa ġo ftit. Għandi hawnhekk skutella bi ftit żejt taż-żebuġa ta' Malta, nitfa' it-tom hemm ġew, ħarira melħ. U ħanieħu l-ummija u kull ma se nagħmel il-meraq ta' nofs l-ummija. Sempliċi ħafna. Kemm inħawdu ftit. U kemm nlibsu il-ħaxixa tagħna. Jekk għadna ħafna m'hemmx fejn nużawha kollha. Biex nispiċċaw id-dix tagħna, kemm inżidu ingredjenti ieħor li huwa il-kosbor frisk. Hawnhekk għandi nistgħu ngħidu xitla sħiħa bl-eruq u bil-weraq kollha. Illum ħa nużaw ftit mill-weraq biss u kemm nitfgħu ftit fil-wiċċ. U hawnhekk għandna nistgħu ngħidu il-platt lest biex inservuh. Għanna issa l-ftit pariri qabel ma nagħlqu iżda pariri importanti ħafna li naf li magħkom telespettaturi intogħġbu ħafna dawn il-pariri ma' osra ħafna. Se tagħmilna. Għandha pariri huwa l-cream cheese kif nistgħu ntuħ flavors qabel ma nitfgħu ġo cheesecake. Jiġifieri aħna llum għamilna l-apple cheesecake, hawnhekk għamilt apple puree, sempliċi tuffieħ naqra meraq ta' tuffieħ ukoll, naqra melħ. Għalli tek-tek, blender u lest u għankom l-apple puree. Titfa 50% meraq tal-puree u 50% cream cheese. Ti wiskjaw fl-imkien, għallu jieta għatek, sowa. Importanti di, jekk forsi dejjaqkom dik it-toma tal-dak il-ġobon il-cream cheese li kontinwament l-istess toma, din għanda naqra dik il-touch ta' toma ta' t-tuffieħ. U inti jekk, inti meta tkun qed tagħmel il-cream, meta tkun qed tagħmel torta tal-cream cheese, jekk inti tkun tajt dak il-flavor li hu minn flok titfa' cream cheese plain, tkun qed tibbustjah. Taqbad titfa' naqra black treacle-ek, fiħ, u dak tista' tgħid li għandek il-cream cheese. Il-black treacle għal xiex biex ikompli saħħa ħit. Għax inti ftakar peress li inti tfajtu ġol cream cheese, inti tistqek istati iktar ħlowa. Fok titfa' zukkor. Naqra toma ta' karamella mbagħad użi. Eżatt, iktar ma titfa' iktar jiġi ħelu. U mbagħad ovvjament titfa'. Nista' ndduq. Tista' ndduq ftit. U naqra melħ. Iva. U dak lest. Isma' qara ħamra qudiemek ma nafx jekk se tibdix tiġled magħha jew ma nafx jekk se jkollok xi tgħid kif qed iżomma hekk isek lest għall-ġlied. Din ħanorihom eżatt kif jiena spiċċajt dik il-qara ħamra biex għamilt is-soppa. Mhux ħanajlkom faċli, imma mhux daqshekk komplikata.
Wara tnejn tlieta taqbduha. Tlaqna. Mela taqbad sikkina waħda tidħol hekk u mbagħad tuża serrated. Issa, importanti li nażlu noqogħdu attenti x'tip ta' qara ħamra li nażlu x'għandna. Ifhimni, l-aħjaha ma tagħżux waħda żgħira u waħda kbira ħafna. Sibu size medium. Mela dak huwa l-latu. L-latu taqbad is-sikkina u taddiha hekk u inti tneħħi dak. U inti għandek l-għatu l-est. Sowa, dak iġi hemmhekk. Issa, ġewwa taqdu marfa f'sempliċi isma' il-kbir għadda. Il-kbir għadda. Daqshekk, il-kbir għadda. Jiġifieri il-kbir għadda. Il-kbir għadda. Taqbad il-marfa u inti taqbad dak il-spajsu spaghetti. Imqabbad mal-laħam ta' ġewwa. Sowa, u tibqa' tigref naqra taħt ukoll. Mhux daqshekk diffiċli. Di naqra diffiċli. Għax di jekk ma taqtaħ is-sow. Ma tistax tagħmilha, ma tistax tuża. Biex ngħidwa kif inhi hekk tiġi ħelwa pulita blatu isha xi ornament. Sanka jinna f'anka jekk ikunu jridu jħafru jagħmlu l-Halloween head naglu jiena. Hekk trid tagħmel. Tajjeb. Issa dik waħdek ara. Sowa. All right, taqbdu hekk, għalġol borma. U t-natfuwa. U t-natfuwa. Bazikament. T-natfuwa sa' kem t-izvojtaw. Sa' kem t-izvojtaw. Iż-żerrija kolla li kun fija. Xon naf li wara li se t-izvojta din il-qara ħamra għandek tip importanti. Parir importanti ħafna dwar il-qara ħamra li sajjarna s-soppa fija. Iva, importanti li minti un meta d-daħluwa ġol forn, it-fawna għara il-ma taħt. Ħalli ma tista' jgħix jekk ma titfawx l-ilma u l-forn ikun jaħraq, jibda jsarilkom ħafna mela u tittaqab. U meta toħorġu ġuha tibda ħiġġa s-soppa. U għandkom il-pumpkin, il-qara ħamra, l-esta. Ġejna fit-tmim ta' programm ieħor Gourmet Today. Nfakkarkom ir-repetizzjoni nhar ta' tnejn fit-tmien hawn nofsa filgħodu b'repetizzjoni oħra TVM2 fis-sija ta' hawn nofsinhar. Jiena u Xoan ngħidilkom. Ciao, happy weekend! Dan il-programm twassallilkom bix-xewqa t-tajba ta' Fino, Kose Kaza, Pavi, Zammid Garden Center, Guess, Bortex, Vaskas, Vivien Corporation, Carmelo Abela Marketing, Villa Bologna, Him High Quality Italian Mozzarella.